One, two, three, four. Ġen, ħankun, għax jisni, għasnaf kif ħanejdilek, u mar, blabda mot ma nishtiq inweġġak, pero min xiex għaddejt meta kellek il-miscarriage? U l-istess inti, Buz, x'kien il-feeling da? Mela, għara. Skużani, għet, ma forsi anka għanni, s-għan jgħu. Għet nħu pieġi l-istaqsini, għax ħafna u fil-fat kelli ners li għaltili fuq Facebook. Qalt li Marja Madon fi qalt li jaqa' feqret b'dan il-miscarriages. Qalt li mhix issa tgħaddi mhi xejn, irringrazzja l-Alla li għandek żewġ titfal. Le. Ħanejlek għaliex. Mela l-ewwel miscarriage kelli seba' ġimgħat. Ħadta b'kbira immens għax anke ġist tgħidli seba' ġimgħat daqshekk, imma tkun qed tistenih, tkun ferħana tibda awtomatikament moħħok. Jibda jippjani u smijiet u da titkisser. U ma taddix ġurnata li ma tiftakarx, s-sednajlek fuq l-ewwel wieħed għandi nispjegalek. Meta kelli t-tieni wieħed, again, it was quite early, 6 weeks. Imma l-pożittiv test rajtu. L-appuntament għat-tabib għamiltu. Faġġon ġili għajdli wieħed dokkin kmini, ma jfisser xejn. Min tal-ewwel għal tat-tieni, fil-fatt kien kiko fl-ewwel wieħed aw fit-tieni wieħed kont illallu mela kont qiegħda daqsxejn imdejqa x'kieku x-xar iddieħel kont ħanwellet l-ewwel wieħed u nqbad. Mbagħad reġgħet ġi miscarriage. Mela spiċċajt ix-xar ta' wara naf li kieku suppost wellet l-ewwel wieħed. U t-tieni wieħed tliftu. It-tielet wieħed kien l-ar wieħed. It-tielet miscarriage kissirni. Ma qas nista' nispjegalek bli ma mod, ħanajdlek għalilu, kien hemm ħin li estru kien ħajtini, mela morna ta' 6 weeks u qalt li ma nistgħux insibu issek, jista' jkun li għadha żgħira u dan tatni xi pinnoli biex tgħin tkabbar insomma hekk, suppożitorji fil-verità. U marna wara ġimgħatej. U qalt li issek hemm qiegħda ma m'hemmx heartbeat, il-baby baqa' żgħir ma kibirx. Għalt li jissa stenna biex tkorri naturali, waqqa fil-pinnoli li tajtek u tkorri naturali. Kelli 8 weeks, ġifiri, technically speaking. Għaddew ġimgħatej, u ma korrejx naturali. F'dak il-ġimgħatej, mentalment, imkissra kont. Kont ġilin ta' tafa fuq s-sodda, vera, ġon? Dan millu uħroġu li minn ġofija, uħroġu li minn ġofija. Għandi darbija mejt. Tajt li daqsek, daqsek, imma jien ġofija għalija għandi xi ħaġa mejta u ma tiġ toħroġ. Li tista' tivvelena għalhekk demmek. Eħe, dik ukoll. Dan semmu r-riskju li tgħaddi minn. Eżatt, mela għaddew ġimgħatej. Tliet ġimgħat kelli 11 weeks. U beda ġej id-demm. It was too much. Mbagħad li kelli nidħol l-isptar, baqa' ma ħareġ u kellhom jagħmlu li raxkament. Biex tax-xaqa. Meta semmi raxkament, x'ikun eżatt jiġi forsi. Bażikament jiskrejpjaw l-utru. Niftakar ċara, għax ovvjament bil-loppju. Kif appena ftaħt għajnejha mill-loppju, jiġri asnaf kif imma kontatlek tiftakar. Il-ners li kien ħdejja għattila nistana raħ, għattli xtara. Għattila nistana il-baby, għattli le, xtara. Imma biex ta' mentalment jiena minn għalija li daħħa joħroġ baby u nistana raħ. Daqshekk tkun il-weġa ġofik, fimt? U kif tallawni fuq fil-kamra l-isptar, infqajt nikbi għattlu maħallewni x-naraħ, ġifir kont għandi naqra sturduta wkoll ta' ġifieri. Mbagħad mort id-dar u għamilt xar bleeding non-stop, ġifieri tkun trid fit-tex
neħi dik l-esperienza minn moħħok era u għadni għaddejja xahar sieħ bleeding u ġieħu ġieħu ġieħ. Sfortunatament meta għamlu li r-raxkament ħallew li biċċa mis-sekk jew ġewwa bażikament kienet tavvelenani ġifieri. Biex kompli tax-xaqa. Għalhekk qed ngħidlek l-aħħar wieħed l-aħħar wieħed, immur għand din it-tabiba li kienet l-isptar ma' mort imbagħad privat. Għamlet li l-ultrasound, għalt li għat għandek biċċa jem, ta' għalt li s-sa t-tnaddaf, t-sa t-tnaddaf tipu għad miġuwa, da' t-sa t-tikxip inna li, u għalt li di li kienet li għalt li mur id-dar, ta' fa' fuq s-sufan, u insa, il-ħolma tijak, mux ħass il-realta. U di kienet mux id-daqqa mortali, ta'. Anka kennem neighbor li kalla baby. Kont kif nara nidħol niġri l-ġewwa. X ma nkunx niflaħ nara. Jekk inkun qed inqalleb Facebook u nara xi ħadd, ma tkunx tiflaħ tara. It-trauma wies fuqek. U kull xahar nsemmihomlok xahar b'xahar, sena b'sena issa. Ngħidlek niftakar, ngħid kieku dax-xahar twilet 1, dax-xahar twilet 2, dax-xahar twilet 3. Għax qatt ma tinsihom. U minna ħatijak, John, xkienet xisum? Skużani li... Jena liktar, ħankun onest. Jena il-dispeċini li ma tarbija ma t-fildiċ. Pa l-gbar inkwiet ma kienieċ tarbija, kienieċ ġenis. Jien kif meta tkun pregnant, għajneja huma sbieħ. Pero jixielu. Mm-hmm. Kull xar, mux li kienet il-miskeri, ta' kull xar li jiġi għal-period tibki. Għamlet over 1.5 years, kull xar li jiġi għal-period tibki. Wat miskerijiex, tgħidli, sorry John, sorry, ġismi xjaħ biex iferħek, tgħidli sorry għalfej. Fiq u tibki, s-sabbata samal ħajt. Allura jiena dak as kelli ċans ninkwieta għal-baby. Bdejt ninkwieta dejjem għaliha. Din il-mara ħatitlef rasha. Din il-mara sa timrat mentalment. Imkissra, dejjem imkissra, ma tistax tara tarbija. Dejjem taqra. Fil-fatt, daqs gynekologist u daqs tabiba rajt tkellmek fuq affett. Tant qrat lej sħiħ taqra u jien ngħid imma x'in ta'. Issa jiena meta bdejna r-relazzjoni kont għajjura għalija, kont ngħidilha taħħadi li tkun dax, kont noqgħod naħseb fuq qed tiċċettja ma' xi ħadd, onestament. Issa drajta, x'int tara rġajt, over 40s, qed nitkellem mal-Amerikani, qed nitkellem mal-Maltin. Il-ngħidlek li kieku marret gynekologist jew psikologa fuqek. Il-fluss li qed taqla x'kulħadd jibatilha x'għandhom jagħmlu biex imorru ċipru. Kifek, hekk u x'għandhom jagħmlu. Unbelievable, għad dejja ħin kollu. Ġifieri anke llum ma kontx faċi ġejja sta jekk intervista ma qatt fuq l-ġajt fuq l-IVF. Ja xi ħaġa kisrita, kisrita wiesq. Nixtieq. Onestament, mill-esperienza kera kemmi kera, jekk kelma tnejn jew tlieta minn tiegħi jistgħu jgħinu lil dik il-mara li tiegħu hope jew xi ħaġa, ngħid almenu minn dik l-esperjenza kera tiegħi għand il xi ħadd ieħor. Pereżempju dil-ġimgħa kelmitni mara għandha xi 30 u ħadd mur ċipru. Fil-li għat nkellem fuq ċett, ġvien, bada t-tila smata, għandik il-telefon number, t-rewtini, ti għakku ċampilli, u nispiċaw, naddu nofsi għan it-kelmu. Naf, jiena meta konta d-dija minna saċertu punċ taqt li kienem xaħat li nista nkellmu u għet jifimni, u mux għet jidġudikani, u mux għet jgħid li wija insa, għax dik l-arħaġa li tista tagħmel, jew derri, u ma kolla koro, jew għambat ikun ieħor. U ma kolla koroħ. Allura, għalija nħossni jekk jiena b'dik l-10 minuta, 20 minuta telefonata li dil-mara smajta jew li tkellimta, sabet wens. U bejnietna ver hemm komunità ta' ġifieri, qed ngħid semmilek groups tal-over 40. Għandkom grupp fuq Facebook xi jew xi ħaġa? Hemm il-miscarriage Malta.
Ok. Bħala grupp. U bnejta inti, Jenny? Le, kienet temmek qabel. U hemm infertility Malta wkoll. Alright. Issa, sfortunatament, hemm min jitkellem fuq il-gruppi. U hemm min jiġi jkellmek imbagħad privat. Anonim. Mhux anonim, jiġi jkellmek privat, ma jitkellimx fil-grupp biex ma jorix. Jiena nħossni fri u ġifieri fil-grupp niktab li għandi niktab. Jiena mellli ħafna minn dawn in-nies, anzi. Uħorġu, fil-sens illi iktar mintom ħat uħorġu u titkelmu fuq daw l-affarijiet, iktar ħat għamlu ħoss fil-verita. Mm-hmm. Nifhem li forsi hawn nies illi jixtiequ jkunu anonimi, pero fil-verita uħroġ hemmhekk jitkellem fuq l-esperjenza tiegħek. Ejt minn xi qegħdin tgħaddu bħalissa, ifhim daw huma affarijiet li qegħdin jiġru attwalment għaddejja minnhom, jiġifieri uħorġu hemmhekk, tkellmu. Hemm ammont kbir. Uru l-esperjenza. Tikkalkula kemm hemm ġen għandek. Tagħmilhom ħsara. Għax anke għall-livell politiċi jgħidu daw erba hemm. Eżatt. Allura dibħal union, għandek union żgħira u union kbira, ħadd tagħmel iktar impatt l-istess sa li m'għandix taqsam fuq x'ismu. Però ter ma jkun grupp kbir. Kien jitkellmu dejjem l-istess erba u daw hemm moxrin kollox. Ara biss. Ma patentu naw kien hemm għaluf. Ekku. Biss ara, pereżempju, f'Ġulaj. Sadaw li nafjena bli jem moħrajna man possibli tkun ta' fil-kolħat. F'Ġulaj jem sit koppji li t-lajn ċipru. Sit koppji li t-lajn ċipru. Sa parti ċipru jem il-Greċja. U li taf bjom inti għax nafnejn uħra fil-fat li sejrin il-Greċja, Repubblika Ċeka, l-Ingilterra, Spanja, ġifri jem ħafna. U plus ħafna oħrajn qed jagħmlu Malta stess. U fil-fatt darba minnhom fuq il-Malta Fertility Network ektib tagħhom mhux billi noqogħdu ngħidu jew ingergru bejnietna, għattilhom jekk mhux ħa noħorġu blajta tagħna li jisma' l-affarijiet tajjeb orajt tajtuna l-IVF, grazzi. Thank you. By right li kolkom la IVF jiġifieri. Però hemm dawn l-affarijiet iridu jitranġaw. Billi noqogħdu ngergru bejn. Billi noqogħdu ngergru bejnietna, ma ħansolvu xejn. Ejja nindirizzawhom, ejja ngħidulhom isma, di ma tistax tibqa' hekk, għax imbagħad lili t-tieni xtort li jiena mort ċipru, t-tieni xtort li jiena mort Spanja. Fimt? Imbagħad jgħidulek ma xiġġudikawna bli għax mistħija, mhix mistħija li mort tagħmel l-IVF, eżatt, mhix mistħija li għamilt l-IVF. Xej, as u milux kelli l-livanga fjero u tkellimna fuq il-gejs li m'għandkomx għalfejn. L-IVF, l-istess, tiddej ux, barru hemm, kunu open fuq daw l-affarijiet, xi trid. Inti parti mis-soċjetà, issa relevanti, ħallihom in-nies jgħidu tagħtix każhom kull rispett, jiġifieri tagħtix każ di la ma jkunux għaddejjem minna, tagħtix każ, isma' inti għandek ħajtek, għejx ħajtek, diment li m'intix ta' detriment għal ħadd ieħor, ebba għejx ħajtek b'mod komdu, tkellem, tgħallem fuq daw l-affarijiet, min ma jafx, saqsi qabel nitkellmu, isma' għaw daw in-nies qegħdin ibatu din l-inġustizzja. Jiġifieri aw l-IVF, aw l-IVF, daw n-nies jixtiequ l-isma. Ikollhom baby, lest jissagrifikaw anka jekk jinserta jiġi disabled, jiġifieri ara tant kemm id-disprati. Ħanuża l-kelma disprati kollok it-tfal. Ġeni saddiet minn tlet korrimenti, jiġifieri ara kemm patiet di, jiġifieri tu għom lajnuna li taw tafxiet fisser, ġeni sedha hawnhekk u trid tagħti leħen, jiġifieri. Nies, tiqbawx tistaħbew minn daw l-affarijiet, uħorġu tkellmu għaw ġenis tistaw titkellmu, jekk jistaw jitkellmu miegħek, itlu f'dawn il-pages, talmu, mhux nisimgħu biss, anke l-page mhux negattività biss, hemm il-pożittiv ukoll li jisma' jekk daħlet xi ħaġa li ħatejhom minn daw in-nies, nitkellmu b'mod pożittiv ukoll. U apparti minn hekk nixtieq ngħid, għax vera forsi semmejna wkoll affarijiet li kienu daqxej negattivi fl-aspetti li mawx dan is-servizz, ma jena taċ da servizz, pero ovvjament jamlu xogħol kbir tal-isptar ukoll, minnhom m'intix qegħdin bl-ebda mod minnhom qegħdin. Issa taf xaw tajjeb. Issa ħankompli mal-appell tiegħek. Rib l-elezzjoni, issa ċans tiftħu ħalkom, ħalli l-politiċi miż-żewġ naħat jaqdukom u jwedukom.
Xissas minn l-elezzjoni, issa ċans. U John, vera tissemmijek u sfortunatament tiġri ħafna u Malta, pero mbagħad kull rispett, ġifieri, ma naħsibx li di tat-tfal għandha tidħol politika, qed nifhmek 100%. Però ara qatt xi darba u sfortunatament tiġri illi ndaħlu daw it-tfal jew indaħlu l-abort sempliċement biex nitla fl-elezzjoni li jmiss. Ara ma taddinix minn moħna, guys. Le, u semmejt. U sfortunatament, il-politika, ma kollox. Jista jkun ukoll taħani li aħna kif tħanna ġew. Inti l-ġeni settilha m'għandix esperjenza fuq l-IVF, illum naħseb diġà għandek ħafna iżjed. Tgħallimt ħafna, tgħallimt ħafna. Għandek politiċi żgħażagħ sew nisa u sew il-ġiel. Li m'għandhomx l-esperjenza u ma jafux. Jaħdu IVF, kellmukom ġenis. Kellmukom ministri jew hekk fuq dil-kwistjoni? Ija, kien hemm xi nies li tipo fil-politika, ġifieri kien hemm interess fuq din. Ma tantx ġiet tagħha segwita, nibqa' nistenna li forsi jibbuttawha aktar, ma naraw. Nixtieq insemmi tal-aħħar dan semmejt in-nies tal-isptar u hekk ġifieri għandna affarijiet ħżiena li m'hemmx, m'għandhomx jaqsmu lan-nurses fil-ħaġa. Raqas il-carers li jem li jihdu ħsib l-mara li tkun daħlet l-isptar kella għax ġifiri lajnuna li s-sibt minn nurses meta kont l-isptar meta kella l-miscarriage ġifiri u kienem wahda mill-miscarriage unit baqa t-ċempilli u t-kellimni u t-provatini lajnuna ġifiri debda disprispet li dawk il-bicċaċu għalli il-loz. Fjinti, t-ixtiq u li jitranġaw il-li ġijiet, biex forsi adapetata. Fjimni għabli tartalija issa ġifiri, imma l-menu forsi bil-vuċi li naddijen għawdu kopji oħra. Janice. Il-buq għaxet fajla tijaj sema Janice, allura għeddu li. Janice, Buzu, nixtiq ilkom, dak kollu l-tixtiq qalbkom, jalla jirnexxielkom. Nitlob illi jisimgħukom, nitlob illi anka daw in-nies illi qegħdin jagħmlu l-IVF u nixtieqilhom illi ikollhom it-tfal, jekk alla jrid jiġifieri jkun hemm dak kollu li tixtieq qalbkom. Ifmu għamli l-daw in-nies, kunu għafu x'inhu qegħdin jgħidu, talmu milli qed jgħidu. Għandkom persuna bħal Janice li u bħal Buzu li ġew hawnhekk u tkellmu fuq din l-esperjenza, tiddejqux. Hemm lajnuna, hemm daw il-Facebook group li semmejtu u bħal Janice għandhom les għaddew minna. Tkellmu ma daw in-nies, mhux issib xi ħadd f'kantuniera u titkellem fuq da' suġġett, tkellmu ma daw in-nies li għaddew mill-esperjenza li għax kważi anka tabib jekk ma jgħaddix minna qas jista' jgħidlek fil-verità daw għaddejtu missejtu first hand. Għaddew minn three miscarriages, jiġifieri isma' anka min forsi ma jridx jagħmel IVF, però jixtieq jitkellem fuq miscarriage. X'jiġri? Żgħażagħ li jixtiequ jinteressaw ruħhom, isma' tkellmu ma' Janice. Araw, x'jiġri meta tinqala dil-affari, talmu. Ma naqpawx naħsbu biss fuq dak il-kollox perfett. Għax perfett ma'hu xejn. Grazie, Glenn. L-aħħar waħda. U ġobni ħafna. Thank you. L-ewwel darba ma kontx nafek, sema l-isfer ġifieri. Żgur li aħna ħanippromuwu kemm nifilħu dal-programm. Taħib. Però ħafna iktar ukoll. Però issa. Ħanistidnu kaħna fuq il-wien. U namillek intervistajin. Bil-qalb kollha. Niġi, niġi. Ħan ikunna fiżjed fuqek. Niġi, niġi. Inkunna fuq il-wien. Niġi, niġi. Ħad is-sindikani. Sindikat. Niġi bil-qalb kollha. Niġi bil-qalb kollha. Mhux. Ma bibi miftuħin. U l-istess intom, anke jekk tinbidel xi ħaġa u jekk tixtiequ tabdejt jew nafuqha, jalla li jkollkom dak kollu tixtieq qalbkom bis-serjetà tnejdu. Għad iż-żewġu s-sibt, kongrets! Kongrets! Thank you! Veru? Ejwa, la bomba, proset, nawguralkom! Modelli, xom, nawgur, tajjeb, FMD, knowing you fuq il-televizjon u ġenis. Kollo xi. Eżatti, eżatti. Grazzi ħafna, Selili u kol għal-Janika, għax nafa.
U nsellem ilkom, grazzi. Thank you. Il-podcast. Issa, u kol fuq YouTube.